Fiċ-ċerimonja maħsuba biex tirrikonoxxi ħidmet il-Pulizija, il-Ministru tal-Intern seta' jikkomunika lill-membri li l-Gvern mhuwiex qed jirrikonoxxi ħidmithom biss b'medalja. Waħda mill-miżuri tal-baġit tas-sena d-dieħla hija li tonqos għal 15% taxxa fuq ħinijiet magħrufa bħala ekstra li jinħadmu minn membri tal-Korp tal-Pulizija. Li jekk sa din is-sena kienu tiġu ntaxxati b'rata ta' 32% għandek 17% li se jibqgħu fil-but tal-persuni tal-membri tal-Korp tal-Pulizija li se jibqgħu dal-flus jibqgħu fil-but tagħhom. Allura jfisser li se qed inħallu aktar flus fidejn fil-but tal-persuni li jagħmlu l-extra duty. U aħna nħossu li dan għandu jwassal biex jagħti boost ġdida lill-membri tal-Korp tal-Pulizija. Għaldaqstant il-miżura se tinkoraġġixxi iżjed pulizija ikunu iktar preżenti fis-soċjetà u dan permezz ta' servizzi li jagħtu f'organizzazzjonijiet u entitajiet. Intant fid-depo tal-Pulizija ingħataw medalji lil 32 membru tal-Korp u 9 ex-membri. Fl-istess ċerimonja nħattru 11 il-Supretendent ġdid. Il-Ministru qabel sostna li l-miżuri preżentati fil-Budget 2016 huma prova ċara tal-impenn tal-Gvern biex jissaħħaħ il-Korp tal-Pulizija. Waqt iċ-ċerimonja l-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar fisser kif il-midalja li ngħatat lil dawk preżenti mhix sempliċiment biċċa metall, iżda simbolu li turi li wara dik il-kisba kien hemm dbatija li sarfet f'sodisfazzjon għax għamlet differenza fis-soċjetà. U fost 32 persuna li rċivew midalja kien hemm l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia, midalja li tirrikonoxxi s-servizz tiegħu meta għal xi żmien serva bħala Supretendent fi ħdan il-Korp tal-Pulizija.